huwa miskin vera kellu bżonn jistrieħ. Għax qed juħsib l-electronic voting tal-elezzjoni li jmiss u issa r-riżultat se jibda joħroġ vera fast. Tantu fast li l-papa diġà jaf li ħajbħu Labour. Hello! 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 Jiena Xumula u jiena nazzjonalist u dil-krus qiegħed mal-mami biss għax fl-istatut il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista familji sħaħ ma jistgħux isifru flimkien ħalli jekk jinqala xi ħaġa ma tkunx mitet familja sħiħa. Hello, Sean! Hello! Kif inti? Ħażin ġuħ. Għax jien nazzjonalist u aħna nazzjonalisti qatt ma jista' jkun li ngħidulkom li qegħdin tajjeb. Isma' tlabni għaj noqogħdu nibnu. U x'ħadd tibnu llum? Xi hotel ta' 30 solar fejn ix-xatta l-baħar? Jew xi università fuq ix-xari? Isma' taf il-mama tiegħi tajt li aħna tal-Labour kollox bil-liġi nibnu. Ejwek tajt ġo xomok. Isma' ma tridx immorru naraw ġo theater musical. Ejja, x'hemm musical? Illum hemm il-musical Mamma Mia! Jien ifakkarni fl-elezzjoni Mamma Mia. Għaliex? Għax konna għandu nkantaw Mamma Mia, 34,000, mamma, kif kaxkarnijom. Kollu xaħmar ilek tara kollu xaħmar? U taf x'nejn ngħidlek, jiena ma rridx niġi miegħek nara l-musical. Għaliex? Għax inti kattiv u inti m'intix iktar il-best friend li għandi ieħor. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. U taf għalfejn ma nistax inkun il-best friend tiegħek. Għax inti għandek difett. Flimu, inti laburist. U dal-friend tiegħi mill-iskul li mmur jiena iċ-Chiswick. U allura daw il-friends tiegħek kollha nazzjonalisti. Iċ-Chiswick il-biċċa l-kbira nazzjonalisti u barranin. Hemm iktar barranin minn nazzjonalisti. U tajt kemm għandi ħbieb mid-dinja kollha. Wow! Eżempju għandi friend Ġermaniż ismu Hans. Hans? Hans. Hans. Bulli. Dejjem hu l-iktar taf. Wow. L-aħħar darba konna l-home economics u konna qed nqattaw basla u alla miss. Jiena l-unika ħaġa għalfejn nibki hija meta nqatta basla. Għattila misset jikdeb. Anka l-kokonat dbikkieħ. Bat fajtilu f'qajtlu moħu. Għandek iktar ħbib. Għandi ħabib tiegħi Russu, twil daqs iċ-ċumnija. U tafu sew? Għax qatt ma kellimtu. Imma fil-bitħa dejjem ħdejq niftem għax jidher dejjem Russu. Taf illi it-tija tal-mami dik li toqgħod l-Ingilterra viċin Portsmouth. Tgħid illi grazzi għal Evaris Bartolo aħna għandna l-isbaħ skola isbaħ miċ-Chiswick. Iwek tajt ġox is-sija li toqgħod l-Ingilterra viċin Portsmouth. Għandkom skola ħbar mit isbaħ miċ-Chiswick? Ekk għajdlu l-Evarist, ta' taffimu l-skola ġo container, ta' fi żmien il-nazzjonalisti il-containers konna nużawu mat-tabija. Ġo biex inġorru ilma li fil-verita ki whisky għalik biss konna nużawu. Taħsbu li kollox isbaħ minn tagħna għandkom? Joseph isbaħ minn Delija. Għavarja issa Joseph ħajitlaq. U wija toqgħodx tinkwieta. Qed ninkwitawk ma nafux hekk ħansibu ħedd tajjeb daqsu. U le aħna wara sajmien, u mbagħad ma jsibnieh il-Delija. Issa taf li ċiju tiegħi dak li jmur bih ċiċri u karawaj fuq il-biex. Jiet, il vera sibtuh, kif jgħid eżatt sibtuh,
f'Sormkom. Iwek jgħidġo xittiju tijak li jmur biħ il-fuq xiġri u karawet fuq il-beach. Jem mux ħana għal-provokazzjoni tal-Labor u najt dawk il-klim bsatas li jibdew bil-es. U z-zopu għal-barbin. Issa kif kanġibu? Waqqajt l-bakki! Taċ tibki, ħaninżillek għalih. Panizel! Sal-iħba! Inti nżil fil-iħ, missejt il-iħ! Ifim li jien nazjonalisti li missu l-iħ. Isma! Fil-pool, tista' tagħmel pipi? No! Il-mami tiegħi tgħid no! Iwek tajġo xomok. Iċċekja li ftitek u ġieli nis ħanamel pipi. No, ta! Leliex! Għax it-tija l-ispizjara tajt li toħroġ l-okloqa ħamra. Iwek tajġo xitzija l-ispizjara. Intom mux kollu xaħmar taraw. Iċċekja li ħanamel naqra pipi. All right. Ismin ġaw diġa t-tamil. Et nider? Lux nafek serji, naret. Jaslim dun, li għamilt. Isma! Jina najdlek li fil-pool, għalek ma jiexux fishiz. Għalix? Għax bil-pipi mutu kolla. Barra wahda. Liem? Il-pixi spad. U taf li jett nitkelmu fuq il-ħut. Grazzi għal-eddi fenek Adami, il-bahar zidnilu l-ħut bil-fish farms fejnhom il-nazzjonalisti! ħabib tiegħi li grazzi għal Joseph Muscat il-ħut aħna jitilgħu fuq l-art qegħdin taħt il-Labor. Imsiken daw l-erba laburisti li baqa. Ħanitlob għalikom kollha biex timbidlu, biex tikkonvertu. Intom titolbu d-dar. Ma konniex nitolbu ma minn kemm ilu jsajjar il-pappa sirna nitolbu qabel wara l-ikel. Ejja, on your knees ħalli nitolbu ħana. Użżab. Omu lej, illi inti dejjem moħħok fija. Inżin iftejtu fuq naqra fuq delija. Dik l-erf, il-fema u l-intelligenza u għamlu raġel sot, forsi l-elezzjoni li jmiss ma tafx kif iġibinna mal-vot. Isma titnilabu ċama-ċama. ċama kif tilaba? ċama-ċama tmut taqbes fil-porta jarisem, un-batik ma jitlassa trid tinżel għalih u tih majnata. Ħanina, għaw Joseph inventati, għax kull min ma jaqbilx miegħu jtieħ majnata. Jawta, skont it-tiju tiegħi li jgħix il-Kanada ma jmur kuljum minn l-Awstralja ċili għal-Kanada u l-Ingilterra. Jgħid illi qatt ma kienu leader bħal Joseph. Iwek jgħidġu x-tsiju li jgħix ma nafx fejn jgħix da tziju. Joseph naf li ju korrott. Jena ma rridx naqbes għax nibsa. U lejja law. Ħallina l-biki. Għax għedin fl-oppozizjoni u min jaf kem baqalna, ejja. Issa mur emmek, u I will help you. Okay. Mort fi xifer, Issa, li ħanamlu jump fl-imkien, okay? U intom kif jagħmel jump, laburisti ċemplulu, mux ċemplulu, ċempulu wahda kbira, okay? Okay? Hek, xej, assisi maw dal-laburisti. Lest? Yes. Jamlu għab single